Uffiċjal għoli mill-Organizzazzjoni għal ħelsien tal-Palestina qal il-fazzjonijiet Palestinjani li jinkludu l-Ħamas u l-Ġihad Iżlamiku qablu li jwaqfu l-ġlied għal 24 siegħa, żied li jekk l-Iżrael ma taċċettax ħatkun qed tinżamm responsabbli. Il-Ġnus Magħquda qed tipproponi wkoll biex dan il-waqfien jiġi estiż għal 3 ijiem. Delegazzjoni dwar dan ntbagħtet il-Kajr biex jiddiskutu x'ħajkun il-pass li jmiss. Intant l-impjant tal-enerġija f'Gaza kien ibbombardjat b'60 missila kmieni it-3 filgħodu. B'kawża ta' dan il-ħażna ta' fjuwil f'Gaza qiegħda fil-periklu li tispiċċa. Riżultat ta' dan il-provvista tad-dawl inqatet kemm f'Gaza kif ukoll f'territorji Palestinjani oħra. Huwa mifhum li 60 Palestinjan inqatlu f'dan l-attakk li ħafna qed iqisuh bħala l-iktar wieħed imdemmi minn mindu bdiet it-taqtija bejn l-Iżrael u l-Palestina. L-attakk seħħ wara li l-Prim Ministru Iżraeljan Benjamin Netanyahu iddikjara li l-ġlied fuq il-Palestinjani se jkompli jeħrax. F'konferenza tal-aħbarijiet huwa qal li l-għan tal-Iżrael huwa li jeqret il-mini li jaqdu ż-żewġ fruntieri. Żied jgħid ukoll li biex din il-kriżi tieqaf iridu jitneħħew il-Ħamas u l-alleati tagħhom. L-Iżrael mhux se tieqaf sa ma tilħaq dan l-għan. Id-dar tal-eks Prim Ministru tal-Ħamas Ismail Haniyeh kienet attakkata wkoll wara li ġiet sparata missila minn ajruplan Iżraeljan. Intant it-tnejn dised it-tfal Palestinjani mietu hekk kif bomba splodit fuq art fejn kienu qegħdin jilagħbu. 46 persuna oħra indarbu.